Ingħata bidu għall-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista b'workshop dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi fis-settur tal-kostruzzjoni. F'din id-diskussjoni parteċipaw mhux biss id-delegati u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, iżda numru ta' msieħba soċjali flimkien ma' rappreżentanti minn entitajiet differenti fosthom il-Kamra tal-Periti, l-MDA u l-BCA. Kull min kien preżenti seta' jsegwi preżentazzjoni mill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Srinzo Azzopardi li ta' spjegazzjoni ta' x'wieħed jirrikjedi biex ikun liċenzjat fil-kostruzzjoni, kif ukoll dwar fejn iridu nieħdu dan is-settur il quddiem. Il-Ministru spjega li f'pajjiżna kien hemm biss il-liċenzja tal-bennej li ġiet introdotta fit-tmeninijiet. Issa ġiet introdotta bi 3 stadji ġodda tal-bini, twaqqih u skavar. Kull min irid jopera jista' japplika sal-31 ta' Ottubru, jekk persuna ma tapplikax sa dan il-perjodu mhux se titħalla opera mill-ewwel ta' Novembru. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef tenna li din it-tema tolqot lil kull min ikun trattur u lil pubbliku b'mod inġenerali. Il-Perit Amber Wismajer qalet li dan huwa l-ewwel pass ta' tluq fi proċess tant mistenni. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali jintlaħaq nhar il-Ħadd fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn bħalissa dejjin laħaq preparamenti biex fl-10 ta' filgħodu jindirizza l-Konferenza Ġenerali il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela.